Min nhar it-tnejn li ġej mal-kwarta miljun ruħ se jkunu qed jirċievu ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Tabela quddiem folla mill-isbaħ li attendiet biħġara għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-Partit Laburista f'jum il-ħaddiem. Fis-sfond tal-wien Bojot u Ħomor li jsawru l-bandiera Maltija, il-Prim Ministru sostna li b'din il-miżura msaħħa il-Gvern se jkun qed jinvesti fil-ħaddiema u l-pensjonanti 26 miljun euro. Se ninvestu fil-ħaddiema u fil-pensjonanti 26 miljun euro. Meta bdejna din il-miżura ftit ta' snin ilu, investejna fiha anqas minn 12 miljun euro. Illum dak l-investiment fil-ħaddiema aktar mill-irdupjajnieh. F'6 snin b'din il-miżura waħedha biss se nkunu investejna 100 miljun euro lura fikom il-ħaddiema. Madankollu din ma kienx l-unika miżura importanti li ħabbar il-Prim Ministru fid-diskors tiegħu fil-Belt quddiem folla li bdiet minn Triq ir-Repubblika u li saħansittra baqgħet sejra lil hinn minn bib il-Belt. Dr. Robert Tabela ħabbar miżura oħra li se tkompli tsaħħaħ l-impenn tal-Gvern biex aktar nies isiru sidien ta' darhom. Ta' minkejja ħemel ta' miżuri fl-aħħar xhur u snin minn dan il-Gvern biex jgħin aktar persuni jidħlu fis-suq tal-proprjetà. Irridu nsostnu l-ħidma li diġà bdiet biex iżjed nies ikunu jistgħu jsiru sidien ta' darhom. Għalhekk bl-istess ħsieb dejjem irridu insaħħu skemi li diġà jeżistu għal dan il-għan. Insemmi dik tal-equity sharing fejn il-Gvern jidħol sħab miegħek biex jgħinek issir sitt ta' darek. Din hija skema li rridu nwessowha biex tkun tista' tilħaq aktar nies. Għaliex iva ħbib tiegħi, huwa minnu, huwa vera li għandna rata ta' home ownership illi hija waħda qawwija. Iżda rridu illi kulħadd jilħaq l-aspirazzjoni tiegħu. Xogħolna jibqa' dejjem li naħsbu f'min irridu nilħqu iktar. Intant huwa żvela li applikaw 2500 l-iskema fejn il-first time buyers jingħataw 10,000 euro fuq 10 snin. Din hija skema tal-manifest elettorali Malta Flimkien li l-Gvern qed jimplementa minn kmieni fil-leġislatura. B'reazzjoni għal dawn iż-żewġ miżuri massiċċi li ħabbar il-Prim Ministru Robert Tabela qal li llum aktar minn jiem oħra il-Partit Laburista għandu jkun gburi li huwa l-uniku moviment tal-ħaddiema u elenka wħud mid-deċiżjonijiet importanti li huma xhieda ta' dan u li l-Partit Laburista mill-Gvern ħadhom fl-aħħar xhur u snin favur il-poplu. Dawn inkludu childcare b'xejn, iż-żidiet fil-pensjonijiet, l-istabbiltà fil-kontijiet tal-enerġija, miżuri li waslu għall-inqas rata ta' qatt fl-istorja, it-trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd u aktar drittijiet ċivili għal kulħadd. Il-Prim Ministru remarka dwar ir-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista għal dan kollu. Sħabna tan-naħa l-oħra fl-istess nifs tismagħhom minn għalihom jippruvaw iċekknu dak li qed nagħmlu u jippruvaw ibellowha illi hu normali li l-Gvern jgħin lin-nies. Huwa normali iva illi l-Gvern jgħin lin-nies biss sakemm il-Partit Laburista jibqa' fil-Gvern. Intant quddiem eluf ta' familji Maltin u Għawċin li attendew biħġarhom għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-ħaddiem f'pajjiżna, il-Prim Ministru Robert Tabela għalaq b'messaġġ b'saħħtu favur aktar ħidma fi żmien li ġej. Ħidma li se twassal għal kwalità ta' ħajja aħjar għall poplu kollu. Mana taf fejn qiegħed għax aħna nwettqu dak li nwedu għax fuq kollox aħna nħobbu lil pajjiżna u biex tmexxi lil pajjiżek trid tkun tħobbu Malta l-ewwel u qabel kollox. Viva l-ħaddiema kollha! Viva l-ħaddiema Għawċin u Maltin! Viva jum il-ħaddiema!